Min qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali sax-xahar li ġej, il-prezz ta' ċilindru tal-gas ta' 12 kilo illi jintuża l-iktar mill-familji se jkun żdied b'4 darbiet. U dan wara l-aħħar żdieda fil-prezzijiet taċ-ċilindri tal-gas imħabbra ftit tal-minuti biss wara li l-Ministru Tonio Fenek l-erba' filgħaxija beda jaqra il-budget. Minn 5,40 euro fl-aħħar elezzjoni ġenerali, ċilindru tal-gas ta' 12 kilo matul ix-xahar id-dieħel se jkun qed jiswa 20,60 euro. Dan ifisser li bil-prezz tax-xahar id-dieħel ta' ċilindru ta' 12 kilo f'Marzu tal-2008 kienu jinxtraw 4 ċilindri. B'kollox fuq medda ta' ftit inqas minn 5 snin, il-prezz tal-iktar ċilindru tal-gass illi jintuża mill-familji żdied bi 15 euro u 20 ċentesmu. Min-naħa l-oħra, mill-aħħar elezzjoni ġenerali sax-xahar id-dieħel, il-prezz ta' ċilindru tal-gas tal-25 kilo illi jintuża l-iktar mill-lukandi, ristoranti u fl-industrija tripla minn 12 euro għal 36 euro u 60 ċentesmu. Żieda ta' iktar minn 24 euro. Min sħariġ ippubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika il-ġimgħa li għaddiet irriżulta il 20% tal-familji Maltin u Għawċin għandhom diffikultà biex isaħħnu darhom fix-xitwa. Huwa kkalkulat li bħala medja familja tixtri 6 ċilindri tal-gass fis-sena.